Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'artiklu estensiv mifrux fuq żewġ faċċati tal-Gazzetta Malta Today li jmexxi hu stess, il-ġurnalist b'35 sena esperjenza Xavier Balzan jiddeskrivi lil blogger Mark Camilleri u lil ex-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi bħala persuni djaboliċi bl-ebda intenzjonijiet tajbin f'dak li jiktbu u jgħidu. Balzan jieħu l-ispunt mill-pubblikazzjoni illegali ta' ċett personali ta' Jorgen Fenech, l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, u speċifikament għal partijiet fejn jissemma hu stess u jsemmi l-involviment ta' dawn it-tnejn qrib jew parti mill-establishment nazzjonalista. Id-direttur maniġerjali tal-Media Today jisħaq li ċ-chats li nħarġu minn dokumenti siġillati tal-qorti u li tferxu fil-pubbliku mill-istess Camilleri bl-appoġġ ta' Azzopardi intużaw u qed jintużaw biex jirrikattawha. Balzan żvela korrispondenza elettronika mibgħuta lilu mill-istess Camilleri qabel il-pubblikazzjoni ta' chats fejn għamel talba l-self ta' 100,000 euro mingħajr rimax li kellu jitpatta b'artikli regolari li skont il-pompożità tal-blogger kellu miżidu l-beħ tal-Media Today b'mod konsiderevoli. Fl-email tiegħu lil Balzan, Camilleri kiteb li jrid ftehim simili għal dak li Daphne Caruana Galizia kellha mal-Malta Independent. Minkejja dan, Balzan qal li meta ma waqax għal dan ir-rikat beda minnu fih l-attakk fuq il-medja tiegħu mill-eks kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti tal-Ktieb. Attakk, jgħid Balzan, li wara Camilleri hemm Jason Azzopardi li jiddeskrivih bħala l-culprit, il-moħħ ta' kollox. Dan flimkien ma' messaġġi personali wkoll ta' intimidazzjoni dwar dak li għandu jikteb u x'ma jiktebx minn persuni li Balzan ma identifikax. Jisħaq li l-ex-deputat nazzjonalista kapaċi jasal għal kollox bil-ħażen tiegħu u mhux biss kontra l-edewa tiegħu, imma anke kontra dawk li kien jgħix magħhom. Hawnhekk isemmi lill-eks mara ta' Azzopardi li mhux biss soffrit mill-adulterju ta' żewġa bl-iskuża biex imur fuq il-qabar ta' Kristu f'Iżrael, iżda wkoll għax għadu jċaħħadha minn dħul diċenti. Dan anke jekk skont Balzan akkumula somma ta' 800,000 euro fil-kont bankarju tiegħu li hemm dubji serji minn fejn ġabhom. Balzan jisħaq li bħala prim faċċol Jason Azzopardi għadu jieħu ħlasijiet mingħand negozjanti kbar bħalma kien Jorgen Fenech, waqt li mill-familja tal-istess Fenech kien regolarment jittallab għal affarijiet b'xejn mit-Thomas Group, inkluża l-akkomodazzjoni għall-avventura ekstra konjugali tiegħu f'Iżrael stess. Balzan jisħaq ukoll li hemm ħafna aktar affarijiet li jista' jikteb dwar l-eks-deputat li mexxa l-Blue Heroes, u dan huwa biss il-bidu għax mhu se jħalli lill-ebda Mark Camilleri jew Jason Azzopardi ikissru lilu jew li l-eżistijaw. U għajtenni li persuni f'partiti politiċi jew fin-negozju m'għandhomx jiftħu bibien lil Camilleri u Azzopardi. Anzi, jekk hemm min diġà għandu xi tip ta' konnessjoni magħhom, għandu minnu fih jibda jelqilhom il-bibien għaliex fi kliemu dawn huma biss parassiti motivati biss mill-flus u l-interessi malinni. Fl-aħħar jiem, Mark Camilleri ġie kundannat mill-Kummissarju għall Protezzjoni tad-Dejta Ian Degwara propju dwar il-pubblikazzjoni ta' chats privati ta' Jorgen Fenech u ordnalu biex fi żmien 3 ijiem ineħħihom mid-dominju pubbliku. Inkella se jkun qed jiġi multat kif jixraq sakemm dan iseħħ. Camilleri li xort għandu 20 jum ċans biex jressaq appell mid-deċiżjoni, diġà qal pubblikament li jiġi jitmejjel mill-awtorità tal-Kummissarju u li m'għandu l-ebda intenzjoni li jneħħi l-istess chats mill-blog tiegħu.